Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha? Ibda mill-Galileja wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija? Tafu kif Alla kkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu bil-qawwa? U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. U aħna xhud ta' dak kollu li hu għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm, tawh il-mewt billi dendluh mal-għodu tas-salib. Imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel li hu jidher mhux lil kulħadd imma lix-xhieda li Alla għażel minn qabel lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Lilna ordnalna biex inxandruh lill-poplu u nixhdu li dan u dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra ta' dunubiet bis-saħħa ta' ismu. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu nitennew fih Allelujja. Faħru lill-mulej għal xi tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu li Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih Allelujja. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfowa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmutx imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih Allelujja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Is-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih Allelujja. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Uti, jekk intom irxixtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Għasbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art, għax intom mittu imma ħajjitkom moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Allelujja, Allelujja. Il-ħaruf tal-Għid tagħna li hu Kristu u maqtul. Nagħmlu mela festa fil-mulej. Allelujja, Allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni kif kien għadu dlam, u Marija ta' Magdala ġiet tgħin il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmun Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: Għalgħu lill-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar, tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel li mqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warah xmun Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex, imma mittwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar, daħal hu wkoll, ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Illum hu l-Għid il-kbir, kif jistedinna llum is-salm ħanifirħu nitennew. Imma għaliex nifirħu fl-Għid? Mhux għax qed niċċelebraw ir-rebbija, il-figolli jew l-istaġun tal-fjuri? Illum qed niċċelebraw il-fatt li Ġesu qam mill-mewt. Il-ġimgħa l-oħra smajna r-rakkont tal-passjoni ta' Ġesu, meta Ġesu bata u miet fuq is-salib biex isalvana mid-dnubietna. Il-bnedmin tant kienu dimbu u għażlu li jitbedu minn Alla, li kellu bżonn jibgħat lill-Ibnu biex isalvana u jreġġana lura għandu. U hekk għamel Ġesu. Ġesu seta' ħarab jew mar jistaħba x'imkien. Imma tant kien miġnun bil-imħabba għalina li ħalla lil min jaqbdu u jiġġalu jibati għal kull ma għamilna ħażin aħna. Meta miet fuq is-salib, Ġesu ħallas bħajtu stess biex jeqret id-dnubiet kollha li kienu qed jifirduna minn Alla. Ġesu qal 3 ijiem kien f'qabar, imbagħad seħħet ħaġa tassew stramba. Fit-tielet jum minn meta kien sofra l-mewt, il-qabar fejn kien mitfum instab vojt.
u għamel dak li kien ħabbar li kellu jagħmel. Ħottu dan it-tempju u fit-3 ijiem nerġa' ntellgħu. Ġesu qam mill-mewt, ir-riżerezzjoni tfisser meta xi ħaġa jew xi ħadd li kien mejjed jerġa' lura l-ħajja. Alla ġab lil Ġesu lura mill-mewt, mhux bħala fantasma jew spirtu, mhux bħala simbol jew tifkira, imma b'ġismu kollu. Xi jfisser għalina dan il-qawmien? Il-qawmien juri li xejn ma hu ikbar jew aqwa mill-imħabba ta' Alla għalina, l-għadnu u lanqas il-mewt. Il-qawmien ta' Ġesu jurina li hu jħobbna sal-mewt u jħobbna wkoll meta jerġa' lura l-ħajja. Jurina li Ġesu ħallas il-prezz ta' dnub tagħna. Alla għamel dan kollu għax hu jħobbna wisq u jrid li kull bniedem fuq din l-art ikun miegħu għal dejjem. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!